Bernard li kont taf qabel m'għadux, dak miet. Qudiemek għandek li xi ħadd ieħor, Bernard ieħor. Skużani, ma nafx jekk ħadd xi żball, imma hawn qiegħed joqgħod? Għal min qed tajt. Għal Bernard, irid ngħid is-sur Bernard. Ma nafx jiġi għal ninkompli nixru warajk. Bħali mela. Xi ħaġa tgħidli li naħarbek. Imma qalbi trid tkun viċin tiegħek. Tgħid kien hemm xi ħadd li pprova jara lil Bernard jiksel kemtu li jwaslu biex ibih. Imma xi skop hemm? Il-fusni faqt qatra foċejan għalih. Mhux il-fatt bevd. Dan seq jissejjaħ. Forsi ġralu xi ħaġa. Forsi qaralu xi ħaġa fi karozza. Uwaj mamma mhux dejjem hekk qed jagħmel, jinsirt naħseb ħażin. X'in taħseb Marika? Xi ħaġa li nsejtu l-snin, xi ħaġa li kienet qatli ommi. U x'kienet qalt lek ommok? Is-sigriet għaliex dik l-arti tant għamiela.